Il-Gazzetta l-Orizzont irrapportat storja li l-grupp ta' deputati li jsejħu lilhom infushom bħala Blue Heroes qed jużaw lill-ex kap Simon Busuttil biex ikomplu jżidu l-kontroll fuq il-kap attwali tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Bernard Gregg kien intgħażel mill-fazzjoni mmexxija mid-deputati Jason Azzopardi u Carola Collina u kemm ilu fit-tmexxija ħaħsieb li kemm jista' jkun ma jurtax lid-deputati li jagħmlu parti mill-grupp tal-Blue Heroes. Fid-dawl anki li Simon Busuttil tkun iżjed viżibbli fil-medja, il-ġurnal l-Orizzont rapporta li din qed wassal għal skumdità min-naħa tal-kap Bernard Gregg għax din is-sitwazzjoni tkompli timmina r-relevanza tiegħu fil-beraħ. L-Orizzont isemmi stħarriġ tal-opinjoni pubblika wara ieħor li juru li l-poplu mhux qed iħares lejn Bernard Gregg bħala l-persuna li tista' tmexxi lil dan il-pajjiż. Intqal kif bħalissa Simon Busuttil qed jikkordina derijiet kontinwi fil-medja. Fil-fatt Busuttil kiteb fit-Times u anke kellu intervisti kontinwi fuq siti fejn il-Blue Heroes għandhom kuntatti tajbin. Imbagħad l-erba' filgħaxija Simon Busuttil der fuq il-programm l-erba' fost il-ġimgħa. Fl-isfond ta' dan kollu l-manuvri ta' Simon Busuttil u l-Blue Heroes okru għajnejn il-ġurnalisti u meta mistoqsi dwar din l-insistenza ta' Busuttil u jekk hux se jerġa' joħroġ Bernard Gregg qal biss staqsu lilu. Simon Busuttil jista' jkun qed jaħseb biex jerġa' joħroġ għall-kap tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jidħol fil-politika. Imma smajta di tal-kap, taf xi ħaġa inti vera din. Inti saqsejtu? Għandi programmi oħra. Mela saqsi lilu. Sorsi tal-Gazzetta l-Orizzont fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qalu wkoll kif għal Bernard Gregg din is-sitwazzjoni frustranti għax berrikat li kien sarlu pubblikament minn Manuel Delija u diġà kellu l-awtorità tiegħu imminata. Fil-fatt ftit minuti wara li tela kap flok Adrian Delija, l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt kiteb lil Bernard Gregg biex ma jaxxaqiex għaliex inkella ma la jrisibu lil ħadd ieħor. Ir-rapport tal-Orizzont għalaq billi semma kliem il-kap Bernard Gregg nhar il-ħadd li għadda li biex xi ħadd li kisera mal-fazzjoni jidħol lura fil-Partit Nazzjonalista l-ewwel irid jiġi riabilitat. Din id-dikjarazzjoni waslet biex Bernard Gregg iffaċċja kritika qawwija minn ċertu nies li sostnew kif għandu jkun il-Partit Nazzjonalista li jirriabilita lilu nnifsu u mhux minn tela għax ħass li l-partit naqas. Iżda din id-dikjarazzjoni Bernard Gregg kien kostret jagħmilha għax il-fazzjoni li dejjem iddettat fil-Partit Nazzjonalista għamlet ilu ċara li ma jistax jitfa' t-tort għal dak li ġara qabel fuq min qed imexxi il-Partit Nazzjonalista.